Mix l-akbar festa tal-Knisja Kattolika, imma hija festa li tiġi ċċelebrata wkoll pompa kbira, speċjalment fil-lejl qaddis tal-Miliet. F'dawn iż-żminijiet ta' festi żorna waħda mill-knejjes bih li għandna f'pajjiżna, dik ta' Sant'Andrija f'Ħalluqa. Hemmhekk sibna lill-Kappellan Dun Michael Zammit u numru ta' volontiera jagħtu l-libsa ta' festa lill-Knisja. Il-Kappellan spjegana kif il-Knisja titħol fil-spirtu tal-Miliet. Fil-Miliet hekk niċċelebraw it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu li jġib miegħu l-ferħ mingħajr Madrid, anke minn forsi jkun għaddej mument diffiċli jew ta' sfida fil-ħajja mingħajr ma jrid fil-Miliet jifraħ bit-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. U l-Knisja wkoll tifraħ bit-tiżjin bħalma nżejnu f'kull festa kif qed tinti fil-Miliet ukoll nżejnu għal din l-okkażjoni. Wieħed mill-volontiera għalilna kif il-preparamenti jibdew minn kmieni e kif id-Damask ikun diġà armat għall-festa liturġika ta' Sant'Andrija li tiġi f'Novembru. Barra l-Knisja fuq it-Suntier sibna wkoll volontier ieħor jarma preseppju. Interessanti li ġewwa l-Knisja ta' Ħalluqa hemm l-uniku kwadru dedikat lill-ġrajja tal-Miliet f'Malta. Xogħol ta' Giuseppi Cali. Il-Knisja ta' Ħalluqa hija monija batta opri li bit-tiżjin tal-Miliet tassew jidru isbaħ fi żmien tal-festa ta' twelid ta' Ġesu Bambin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.